Jinsab fi stadju avvanzat ix-xogħol fuq Sala Ġdida fl-Isptar Monte Carmeli għal Nisa Bil-Vizzju Tad-Droga. Fid-dawl li din il-problema kull ma jmur qed tiżdied, inħass il-bżonn li dawn in-nisa jingħataw l-għajnuna meħtieġa f'ambjent akbar, aktar komdu, imdawwal u bl-għajnuna ta' professjonisti speċjalizzati u mħarġa skont l-aktar riċerka medika riċenti. Id-direttur tan-nursing f'Monte Carmeli, Vicky Sultana, spjegat li l-kobor ta' din is-sala se jippermetti biex jiżdiedu żewġ sodot għal total ta' 12 biex nisa li jkollhom bżonn għajnuna aktar urġenti jingħataw attenzjoni speċjalizzata. U hawnhekk l-infermiera jħeġġuhom u jagħmluhom il-kuraġġ biex imorru programs ta' rehabilitation, jiġifieri sa waiting area sakemm huma jagħmlu il-kuraġġ li se jbidlu ir-rotta li kienu qabdu fiha u joħorġu b'saħħithom aktar wara l-programm. Il-perit John Papagiorgopoulos spjega li fost ix-xogħol li sar f'din is-sala li ġala darba titlesta se jkollha l-isem ta' Female Drug Dependency Unit inbidlu travi u x-xorok sar xogħol fuq żewġ entraturi u bini ta' bitħa biex tintuża minn dawn in-nisa. Issa li l-istruttura lesta qed isiru l-aħħar irtokki bil-ħsieb li s-sala tkun lesta f'Awwissu li ġej. Ħafna mix-xogħlijiet s'issa saru bin-nies ta' Monte Carmel u issa se nibdew nagħmlu l-finishes. Il-finishes se jitlu l-kontratturi li ġa qegħdin on board, pereżempju għandna l-vinyl, għandna l-gypsum, soffits u partitioning, għandna twieqi ġodda, għandna bibin ġodda, il-bathroom area se jkollhom ovvjament kollox kif suppost. Ix-xogħol fuq din is-sala ma kienx jinvolvi biss bidla strutturali. Fl-aħħar ġimgħat ingħata taħriġ speċjalizzat lil tim formidabbli ta' 30 professjonist bil-għan li jagħtu l-aħjar trattament lill-pazjenti. Il-taħriġ kien jisu multidisciplinary, kellhom tobba jkellmuhom, kellhom nurses jkellmuhom, ġibna l-polizija u l-forensika dan jattira ħafna nies minn diversi oqsma u kien programm interessanti li intlaqa ħafna tajjeb mill-infermiera u kont vera kuntenta li kien ta' suċċess. U nirringrazzja dak kollha li ħadu sehem fih. Din is-sali biss waħda minn bosta li qed isir xogħol fuqhom bil-għan li jissaħħu s-servizzi f'Monte Carmeli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.